Se tkun qed tiġġedded l-iskema nikru biex nassistu mill-awtorità ta' djar li taħseb biex proprjetajiet privati jinkrew lill-gvern biex ikunu jistgħu jintużaw fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali. Bħalissa taħt din l-iskema m'aktar minn 1300 familja li qed jgħixu fi proprjetajiet mikrijin mill-privat. Dettalji dwar it-tiġdid tal-iskema nataw f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes, fejn spjega li sidien li jikru proprjetajiet lill-awtorità tad-djar taħt din l-iskema se jibqa' jkollhom kera garantita, ħlas tal-kera bil-qudiem kull 6 xhur u eżenzjoni mit-taxxa fuq il-kirja. Il-kuntratt tal-kirja tal-proprjetà jkun jgħod tal-10 snin. Il-Ministru Galdes qal li mat-tiġdid tal-iskema tiddaħħal ukoll innovazzjoni li taħseb biex inkwilini li qegħdin bil-kera fi proprjetà privata u jinsabu fuq il-lista ta' stennija tal-awtorità ta' djar ħeġġu lis-sidien biex dawn jitlu fl-iskema nikru biex nassistu. U tinna li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena fuq l-iskema l-awtorità ta' djar diġà investit aktar minn 5 miljun euro f'kirjiet li nataw lis-sidien ta' proprjetà għal anijiet soċjali. Mid-tnedija tal-iskema fl-2017 sal-lum, in-nefqa kienet ta' madwar 38 miljun euro. U rimarka li l-iskema waħda mill-lodot innovattivi li qed jintużaw biex tiġi indirizzata l-lista ta' stennija li fl-aħħar 8 snin il-lista ta' stennija naqset kważi bin-nofs. K'eżempju hemm sit li għandu inkwilin li huwa kuntent biha imma jixtieq tie aktar stabbilità għax fuq kollox ħafna mill-inkwilini jkollhom bżonn stabbilità. Aħna lesti wkoll naċċettaw jekk persuna tkun fuq il-waiting list tal-awtorità tad-djar li naslu fi ftehim mas-sit nieħdu dik il-proprjetà b'kirja għal 10 snin mingħajr taxxa wkoll bit-taxxa mħallsa lesta, apparti minn hekk 6 xhur bil-quddiem kera mħallsa u wkoll ikollok żieda ta' 2% kull sena fl-ammont ta' kirja stabbilita u ħafna inċentivi oħrajn li ovvjament għandek serħan il-moħħ bħala sit il-proprjetà tiegħek ukoll il-gvern ħajħollok ħsiebha. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa sostna li permezz ta' din l-iskema qed jiddiversifikaw l-akkomodazzjoni soċjali b'sensittività lejn ir-realtajiet tal-familji billi toffri mhux bis-saqaf imma wkoll stabbiltà u rabta mal-komunità li fiha trabbew.